Ma' Jason, nixtieq nistaqsik xi parir dwar il-water heaters. Bħalma diġà semmejt, jien hemm ħafna tipi differenti ta' water heaters. Tista' tispjegalna tipi differenti wkoll il-vantaġġi u l-iżvantaġġi tagħhom? Mela, bħala water heaters li hemm tipi tkun dejjem għandek isek upgrade minn wieħed għal ieħor. Li għandek hemm minnhom li huma dry elements, dak li l-element tagħhom ma jkunx imismar ilma, ovvjament ismhom jew dry. Hemm l-oħrajn li huma li jisom sl-standard li l-element ikun ġol il-ma, so meta jisħon jeddiret ma jmiju, l-izvantax tiju jiet li ma zmin jek ma jkollok treatments ma l-ilma, ħad itrabba l-ġebla, ħajnaqqas iktar mill-efficienza tiju ħajibda jmur lura l-water heater. Imbagħad hemm minnhom ukoll l-insulation tagħhom, il-ħxuna tal-insulation, iktar ma tkun ħoxna, iktar ħajkun effiċjenti. Is-ħana tal-water heater mhux ħad toħroġ il-barra lura ħajkun iktar effiċjenti, is-ħana tiegħu ħajżomma. Li għandek imbagħad għandna l-electric heaters in-normali, hemm tal-gas li qegħdin jieħlu wkoll fis-suq llum il-ġurnata, però dawk għandek preparation differenti għalihom ukoll. So isek titkun taf mill-bidu s'sa tinstalla inti. Li imbagħad hemm il-water heaters li huma naqgħ iktar smart illum qegħdin jisom il-ġurnata fejn inti tista' tikkontrollhom through Wi-Fi ħajjlek il-consumption li qed taħli ta' dawl fuqhom dawk it-tipi. Dawn it-tip ta' water heaters għandhom bżonn maintenance u kif ukoll bħala plumbing u anke dawl. X'inhu essenzjali meta jiġi mwaħħal? Bħala maintenance kull ħaġa għandha l-maintenance tagħha. Normalment water heater dawk li l-element tagħhom imisma' l-ilma kull sentejn nirrekomandaw li ssillu maintenance. Tipo niftħuh, nbidlu l-element, nneħħu dak is-sediment li jkun inġabar matul dawk is-sentejn il-ġebla li jkun hemm. Tindifa, tarġa' talqu tissiljaħ u daqshekk lest. L-oħrajn id-dry element illum il-ġurnata għandek inqas maintenance. L-element mhux qed imiss miegħu mal-ilma u fil-verità għandek inqas maintenance. Però xorta idealment li tiftħu u tnaddaf dak is-sediment li jkun inġabar sakemm ma tagħmlix xi filters qabel.